Il-Ministru tas-Saħħa ta' pajjiżna ma tantx jidher li hu inkwetat bl-aħħar riżultati li kiseb pajjiżna f'dawk li huma emissjonijiet perikolużi fl-arja. Net News staqsa lill-Ministru dwar dan. Staqsejni eżatt x'inhu jagħmel il-Gvern u l-Ministeru tiegħu dwar din il-problema. Ekku il-Ministeru tas-Saħħa huwa parti mill-Gvern, ġifieri. Il-Ministru Fern kien qiegħed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fl-okkażjoni ta' Jum l-Infermieri li matula tkellem ukoll Paul Patch, President tal-MUMN, li rrefera l-isfidi kontinwament jikbru fil-qasam tas-saħħa, fosthom dawk li qed jirriżultaw direttament miż-żieda qawwija fil-popolazzjoni. Bi Chris Fern jidher skomdu għal kummenti ta' Paul Patch. It-l-isptari ta' Kuti, ġifieri, Mater Dei, Monte Carmeli u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, it-trid ikunu strained kemm bis-sodot, kemm min-naħa wkoll ta' infermiera. Infatti issa l-moda ġdida hi li kuruturi li jintużaw biex jitqedu fihom il-pazjenti saru jingħataw isem daqs li kieku huma awards bħalma sar bl-MIU, l-MITU u l-Observation 1A biex insemmu biss ftit. Paul Patch tkellem ukoll dwar il-kundizzjonijiet diffiċli ferm li qed jaħdmu fihom l-infermiera u t-tobba fid-Dipartiment tal-Kura Intensiva, tant li għall-ewwel darba il-Union qed tikkonsidra toħroġ direttivi f'dan id-dipartiment. Intant staqsejna wkoll il-Ministru Fern dwar il-mediċini għall kundizzjoni tal-ADHD, fejn fl-aħħar ġimgħat il-mediċina li tingħata mill-POYC biex tikkontrolla din il-kundizzjoni inbidlet għal waħda irħas u inferjuri b'riżultati diżastrużi għal min jiddependi fuq din il-mediċina. Dwar dan il-Ministru pratikament għalilna li s-sitwazzjoni baqgħet ma nbidlitx. Għalilna biss li għaddejjin diskussjonijiet mal-professjonisti.